Komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Djibril Ganju ta' 33 sena mit-Togo li jinstab mixli bil-qtil ta' Caroline Magre ta' 41 sena li fl-aħħar ta' Settembru ta' sentejn ilu instabet maqtula f'appartament fit-triq George Beġer f'Taġorni f'San Ġwan. Fil-qorti l-Ispettur Ryan Caruana li kien responsabbli mill-proċess forensiku qal li l-vittma li kienet om ta' 6 tfal instabet fadira dem fuq is-sodda tagħha b'ġerħa kbira fonqa. L-ispettur żvela kif ir-residenza li fiha kien hemm il-katavru ta' Magri kellha żewġ entraturi. Qal li l-aggressur x'aktarx daħal minn sliding door. Qal ukoll li daħal fil-kamra tas-sodda, sab il-katavru ta' Magri fuq is-sodda u fuq u fadira kbira ta' demm. Iddeskriva x-xena bħala waħda makabra ħafna, tant li spjega li kien hemm id-demm ma' kull parti tal-kamra inkluż mas-saqaf. L-ispettur żied jgħid li biswit il-vittma identifika telefon ċellulari tal-hawn abjad kif ukoll ferita kbira fonqa li setet kienet laqat lita. Fil-qorti xedet ukoll ħabiba tal-vittma li stqarret li għal diversi drabi fetħet qalba magħha fuq kemm il-darba kellha argumenti ma' Djibril Ganju l-akkużat b'dan id-delitt. Spjegat kif fil-maġġoranza tal-każi fejn rat lil vittma mal-akkużat dawn kienu qed jargumentaw, iżda spjegat ukoll li ħafna mill-argumenti kienu għar-raġuni li l-akkużat trid lil Magri tibdel ħajjitha.